Il-medja internazzjonali komplet tirrapporta ż-żjara tal-Papa Franġisku f'pajjiżna. Hawnhekk il-medja barranija nnutat kif Malta, il-Papa Franġisku waqt ir-reċita tal-Anġelus talabsa biex tintemm il-gwerra fl-Ukrajna. Dan ġie nnutat mis-sejt internazzjonali CNN fejn ġie rrapportat li waqt il-qudiesa tal-Ħadd il-Papa sejjaħ l-Ukrajna bħala martri u sejjaħ ukoll il-gwerra bħala sagrileġġ. Hawnhekk ġie rrapportat ukoll kif il-Papa Franġisku qiegħed jikkunsidra li jmur żjara fi Kiev f'nofs il-gwerra. Is-sejt Vatican News ukoll irrapporta l-qudies fuq il-fosos tal-Floriana fejn il-Papa qal li qed jaħseb fuq it-traċedja umanitarja li tisseħħ fl-Ukrajna. Intqal kif fil-messaġġ tiegħu il-Papa Franġisku rringrazzja lill-poplu Malti u ta' kliem ta' faraġ liż-żgħażagħ. Is-sejt internazzjonali Associated Press qal kif il-Papa Franġisku talabsa biex ikun hemm il-waqfien mill-ġlied fl-Ukrajna fit-tmiem iż-żjara ta' jumej f'Malta. Is-sejt Reuters irrapporta kif matul din iż-żjara f'pajjiżna tal-Papa Franġisku huwa evidenti saħħet il-Papa friġleħ. Dan is-sejt qal kif il-Papa Franġisku qal kif il-pajjiżi għandhom juru solidarjetà mal-immigranti waqt il-qudiesa tal-Ħadd. Is-sejt Euronews irrapporta kif il-Papa Franġisku talabsa biex id-dinja tagħti iżjed għajnuna lill-immigranti. Intqal kif matul din iż-żjara ta' jumej f'Malta, il-Papa appella lill-Ewropa sabiex turi s-solidarjetà lir-refuġjati sabiex juri l-istess eżempju li Malta uriet mal-Apostlu San Pawl. Is-sejt Vatican News irrapportat ukoll kif il-Papa Franġisku li huwa patri Ġiżwita il-ħadd filgħodu iltaqa' mal-Ġiżwiti. Hawnhekk intqal kif din tkompli ma' tradizzjoni tal-Papa li waqt il-vjaġġi apostoliku huwa jiltaqa' mal-Ġiżwiti.